Rapport obbligatorju f'każi ta' abbuż, foster care permanenti u tisħiħ tal-irwol tal-avukat tat-tfal. Dan huwa ftit mit-tibdil propost fl-abbozz ta' liġi dwar out of home care li hija wkoll parti mill-att tat-tfal. Fuq kollox se tibda tkun il-qorti u mhux il-Ministru li tieħu deċiżjoni f'każ fejn tfal għandhom bżonn kura u protezzjoni bħal care order. Li naħseb dika tfisser ħafna se tkun entità b'ħafna saħħa li se jkollha d-dover li tidderiġi x'jiġri, tissorvelja x'jiġri, tagħmel review, tikkomunika man nies konċernati u verament taqbes għal min għandu bżonn. Qed jiġu wkoll issuġġeriti 5 tipi ta' ordnijiet differenti, ċentru għall-assessjar ta' tfal u Children's House. Din tal-aħħar hija entità li tilqa' l-bżonnijiet kollha ta' tfal li jkunu għaddew minn trauma. Bekk jevitaw li jirrakkontaw l-esperjenza kera tagħhom quddiem iktar minn entità waħda. Il-Ministru Marie-Louise Colleiro Preca li ppreżentat dan l-abbozz lis-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici qalet li din il-liġi issawret minn isfel għal fuq wara konsultazzjoni ma' nies, tfal, ġenituri u professjonisti u oħrajn li għaddew minn dawn l-esperjenzi. Saħqet li l-bżonn ta' din il-liġi ilu jinħass u fl-aħħar se jiġi diskuss l-ewwel abbozz. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici wieħed l-appoġġ tiegħu fejn żied jgħid li l-Gvern għandu l-obbligu li jisma' u jwettaq skont il-pariri li jingħata.